u rrovinaħ. Daħal u ħasru. Daħal u ħasru mill-qiegħ. Giddib. Il-Labor giddib. Giddib. Mhux vera ħatamel 700 miljun f'7 snin. Bil-pulizija, bil-ħadit, bil-kanċelli, bis-sokor. Dak ir-rekord tal-Partit Laburista fil-Gvern. Giddib għal darboħra qed tikdeb lin-nies, tibqax tisraq il-Maltin u l-Awċin, tibqax tgħaddi romblu minn fuq kulħadd. Jekk int ħatibqa' tikkalpestana. Ħallelin! Dan huwa xen! Giddib! Giddib! Malta waqgħet fl-ikbar abiss. Huwa kompliċi! Huwa kompliċi! Ejja ħanajdlek jien! Ejja ħanajdlek jien! Fit-toroq, fil-medja, fil-kazini, fil-pjazzett, kullimkien ħaniġġieldu. U jaqbad nil-Bart ngħidha.